Li kieku ppreżentah student tal-Form 3 ma kienx jgħaddi mit-test. Dan qalu l-Prim Ministru Joseph Muscat f'kollegament telefoniku fuq One meta rrefera d-dokument tal-budget li ħarġet l-Oppożizzjoni. Kemm nagħti eżempju żgħir minn 25 tabella, 15-il tabella żbaljata. Tifel li jew tifla tal-iskola li għamlu project jgħodu attenti anke fuq tabella li għamlu sewwa l-kap tal-Oppożizzjoni laqas jew ma femx qed jikteb jew min kitibulu jew xi ħadd għaddeh biżmien. Il-Prim Ministru Muscat stqar li f'dan id-dokument hemm punti validi, iżda oħrajn ma jagħmlu ebda sens. Il-kap tal-Oppożizzjoni jżid il-bolla. Aħna ma rridux li nżidu l-bolla għal ħaddiema u għal min jħaddem. Nerġgħu niġu f'sitwazzjoni fejn il-kontijiet u l-affarijiet tal-enerġija jorsu jiżdiedu skont il-prezz tas-suq. Ma pereżempju s-sena l-oħra kieku mxejna b'dan il-mod, mhux raħħasna l-kontijiet b'25%, kien ikollna nollu l-kontijiet b'5%. Muscat qal li b'miżura li qed jipproponi l-kap tal-Oppożizzjoni hija tiwitti triq għal sitwazzjoni skomda għat-tfal Maltin u Għawċin. Mhux it-tfal kollha ġifieri uħud mit-tfal nagħtuhom il-lanċ sewwa niġu f'sitwazzjoni fejn l-tfal nibdew nimmarkawhom minn twelidhom minn meta jkunu żgħar, min ġej minn background mod, min ġej minn background ieħor biex iktar niftħulhom għal peer pressure. Il-Prim Ministru ta' Malta stqar li l-baġit li ġej ser ikun qed jibni ma ta' qablu sabiex pajjiżna jkompli jirreġistra l-ikbar tkabbir ekonomiku u tieqpa ssir ħidma sabiex jitnatfu s-sistemi u mnawrin li ħalla ħadd ieħor warajh. Fl-istess kollegament, Joseph Muscat kompla jgħid li dan il-budget ser ikun qed ikompli jaħdem sabiex ir-rata tal-qatt tkompli tonqos, filwaqt li dejjem jibqgħu jitjiebu l-kundizzjonijiet tal-ħaddiema. Fuq id-diskors tiegħu waqt l-Assemblea tal-Ġnus Magħquda fi New York, il-Prim Ministru qal li f'ambitu internazzjonali tkellem fuq il-kwoti globali tal-immigrazzjoni bl-istess mod li tkellem fuqhom f'ambitu Ewropew. Il-Prim Ministru stqar li matul is-summit ta' kapijiet ta' stati Ewropej li ġej ser jaħdem biex dan il-kunċett ta' kwota ikompli jkun imbuttat.